Mamãe, quem sabe? Zebnik, Fred, ty darba działa tym a.
كيف الدجدات اللي تبعت لنا فوق دون البتشاشون؟ عليش انتم الكانديداتي بيرفتي. ما بوسيبل سو البرج، مام هات من تام ستاس اللي كاباتشي عملت من البتشاشون. ارا ما سموليش الناس تاع البوست، توك لقاس بالسيرس ولم يبزاو من شي سهر يوم مامول. ان منتم نملي عندكم كاباتشيتا بالزايد اللي ما تبزاوش من دول الحمريات. Allora ma tistax tqabbad il-ġiħat aktar intiż minna fuq dan is-suġġett. Jiena ma nħoss li għandi nqabbad il-ħadd. Jiena qabbad lilkom għax għandi fiduċja f'xogħolkom. U se nħallaskom. U se nħallaskom sewwa tafux. Min jaf kieku tgħid lil Darren jiġi miegħek? Darren ma kellux jitla l-Awstralja għal xi ftit ta' żmien biex jirranġa fuq ix-xogħol. Thank you.
Yes, I need to make a phone call. Yes, overseas phone call. Yes, yes. Thank you. Shukran. Hello? Hello, Sue Birch. Michael. Ejwa, mux ħażin. Eħe. Għanna qiegħda, għanna qiegħda. Tajba ħafna ġiet. Tajba, perfetta. Tajjeb. Ejva? Issa ifhimni sewwa. Il-lejla fl-erba morru quddiem il-moskeja l-kbira. U quddiemha għandkom taraw siġra. Poġġu l-kopja quddiemha. Issa għandu jkun hemm bniedem li se jagħtikom pakkett ieħor minn floka. Dak il-pakkett ġibuhuli u xogħolkom ikun lest. Imma il-pakkett, dal-pakkett se jkun fih? X'jiġifieri se jkun fih il-pakkett? Dak il-pakkett se jkun fih xi ħaġa antika li jeli ħafna biex nakkwista. Iva, mbagħad inċemplilkom jiena. Ħalli fidi. X'għallek? Għalli biex feba dwar nofsinhar immorru mpoġġu l-kopja quddiem il-moskeja l-kbira li għawa wisfe.
min jaf għal-fejrit jisraqu unna. Daħalli li narve jisraqu. Għandi kurzita xfieħ, Mike. Niftu, tkun taf xfieħ. Ċeġifiri niftu? Mux bil-fors tiftu, trid biex tkun taf xfieħ. Ma mux sewa. Allora xinu sewa? Neħdu ħlura ma nafu xfieħ sewa. Ċeġifiri? Ċeġifiri jista' jkun fih kwalunkwe ħaġa, silvek. U bit-tenzjoni jgħu bħalissa, naħsibx li għadja tajba neħduhom ma nkunux nafu xfieħ. Xira fih xi droga? U għar hemm ħan niftu? Xini, Mike? Anna. Min jaf? Miskam għandhom affarijiet stram bidaw? Xi ħaġa importanti, żgur biex is-Sur Borġ qatt jibatna hawnhekk nieklu nixorbu minn fuq daru. Taf x'inhu naħseb da? Dabiħa qajmu n-nies mill-mewt. Moħħok fiċ-ċajt int. Ara għallina miċ-ċajt, Mike. Mhux sewwa qed ngħid? Ija kollox sew. Tiex ngħidlek x'nagħmlu. Għad għanna ġurnata free. U morru nduru l-mużawijiet, forsi niskopru xi ħaġa dwaru. Mhux qed tgħid ħażin, kieku? Hello. Xukran. Minn Malta. Aw, Sur Borġ, kif aħna? Mhux ħażin, grazzi. Nexxielna ma kellna ftit intoppi. Le, għandna qiegħda. Isma, aħna kellna niftuha, taf x'għax ifimni mhux se nieħdu r-riskju li jkunu tawna xi ħaġa b'oħra, mhux hekk? Le tuħux sib, lanqas biss inċaqalquha m'aħna. Le, aħna mhux fitata narawk. Tinkwita xejn. Grazzi ta' kollox. Saħħa. Aħjar inpoġġu għax imkien sejf. Tlaqt ninħażalhom bid-dejjin, ngħaddi għalik għal xi tmija, tajjeb?
ħaġa. Ja ħabib. Ja sieħbi. Ja binta. Nixtieq nkollek xi ħaġa. Laħza waħda. Ok. Isma, nixtieq informazzjoni fuq din il-ħaġa. Fik minnu inti? Ħad? Din ħaġa. لا لا هذا ما نشتغل هذا مو حتى طبعا موت لا لا ما لا ما فيش فين فين نسيب منه ده ما بعرف فين ما عندي ما عندي هذا طبعا موت ما عندي. Ma nafx, Michael, qed niċċekkja. Ħawa wieħed. Hekk minn daħal għandek daħal għal dan. Hekk naħseb, Mike. Diġà pruvaw jisirqu lna darba oħra. Max fih daqshekk importanti. Probabli wara dak kollu li għaddejna minnu llum, qashaj innexxi li norqod il-lejla. Tgħid l-istess min hemm iġrejna wara ħilbier, aħseb daħlaw fil-kamra qalle. Ma nafx, iġri morru lej Malta, nħossni mbrajtu dan il-post. Il-fatt li qed inħossni osserva tal-ħin kollu qed niddejjaq. Mhux no, n-nies għandhom ċertu ħarsa hekk qasna x'inhi, farsa partikolari. Imma dawk taw iċ-ċommotti nibża nħares lihom, għajnejhom bl-ħajja. Toqgħod qisi, tal-poplu għandu rabta kbira mal-mewt. Per eżempju llum, lift wiebe, toqbra, u mejtin ippreservati ma ngħidx. Jgħixu biss għall-passat. Il-preżent ma jeżistix għalihom. Għaddhom ma nafx kemm l-elf sena u l-faraun jgħadu jiddominu. Għal din. Min jafar fejri li daqshekk fis-Sur Borġ. Min jaf sigri tiegħek mistura xi fihomx. U għalfejn xaħat irid jisraqilna. Ma nafx, insomma. Tlaq norqod sir kien għalha. Bejri
Buongiorno. Lestio. Lestio, scambio giudì. Fai triet, Mark. Naħseb ma qazzija sħiħa dan li. Jien hekk ġralita. Stembaħt fl-erba' ta' filgħodu u ma stajt nerġa' norqod. Ma ngħidlek ma tkunx ta' faċix li, għaliex kieku ma nkunix nitrigaw biċċa xogħol bħal din. Imma laqwa li spiċċa kollox buċċa l-ġid. Speraw spiċċa kollox stejf. Xandu. Mmorru. Allura, kif mortu? Kollox sew? Ġibtu għamakom? Ġibnija maħna, ma mux kollox meċa kif xtaqna ħna ta'. Xieġifieri, xġara? Prova joħodin aktar minn darba. Min? Tafu min? Minu eżat ma nafux, imma nafu li kien libes kollox iswed. U kellu bħal tikek taħt għajnejh. Laqda ħoteb, laqda ħoteb. Minu ma, u int kif taf bihom? Kull minn studja dwar l-Eġittu, kulħadd jaf bihom, dawn huma speċi ta' sett antika li ilhom jeżistu eluf ta' snin. Ma x'jagħmlu dawn, għaliex qegħdin hemm? L-iskop tagħhom hu li jipproteġu. Forsi ma xtaqux li wieħed mit-taliżman joħroġ barra mill-pajjiż. Taħseb għalhekk? Dawn huma setta antika. Għadhom jemmnu li dak kollu li appartieni għall-Eġittu l-antik għandu ċertu poteri, ċertu seħer. Imma hemm xi skop partikolari? Xej, superstizzjoni, xej aktar. Issa, nista' narah? Żgur. Prosit. Prosit tassew, tafu x'biċċa xogħol kbira għamiltu. Iva, Iva, wasal. Iżda waħda l-linja dal-waqt inkellmek. Sen ħalluk aħna Sur Borġ. Grazzi ta' kollox. Grazzi intom. U ikolkom bżonn ta' xi ħaġa, tafu fejn għandkom is-sibuni. Saħħa. Saħħa. Hello, Paul. Iva, wasal. U le, ma l-ewwel daqqa ta' għajn jidher awtentiku. Xi ġifieri, xi tidu jiġri? U le, xi tidu jiġri mhux se jiġri xejn. Intħalli fidi, issa nara jiena, nivverifika jiena. Kollox sew. Mel-issa nerġa' nċempillek jiena. Saħħa.
Bonġu, Sil. Bonġu, Mike. Kafe? Iva, kjoġbu. Ja, rġajt mal-qaċ dal-lejn? No, stem baħt nostra-lej ma stajx norot. Mbaħt me ta' kien kważi sabaħ ġinnas. Mux bħali, kif qed immistrasi mal-imħadda, mill-ewwel norot, Mike. Hello? Hi, bonġu, spettu. Kif aħna? Kif? Ma kif jistajku? Kollu sew. Ciao. Ġerati. Is-Sur Borġ. Fi ġeratu? Sabu mejjed. No. Għadni għasirrit nemmellajni. Sabra, stess kolna u għetin kelmuħ, mader li kellu xej ħażin. Għadkom kunu tafu li s-Sur Borġ ma miċ mewta naturali. Xie ġifiri? Ġi assassinat. Ġi assassinat. Għadkom xie suspetti? Le xej. Ma naħsibx li għatluħ biex jisirqu, jinspettu. Ma jedis li għaw xie taqlib? Eżatt, da taqlib u laqqas kas. Ma jidher li għaw xej nieqes għall-inqas mal-ewwel daqqatajn. X'inhu l-mottiv taħseb? Dak li qed nippruvaw naraw. Għalek pattalikom biex forsi tuna daqatit. L-nista najdlek, l-inna batna nġibulu xaħġa ġizzjana, u l-birra ħna wil-nilu. Nejdlek s-sowa, spettur, mux qed naraw. Dinna ħagġa tasbu li għanda valur li wieħed jasal joqtol biex jakkwista? L-inna veru ħallasna tajjeb biex ġibnilu. Naħseb li għanna l-motif. Kif ġimgħatu, spettur? Dak li qed nippruvaw naraw. Spettu, aħna l-esti minn hawn. Permettu li waħna. Kompju. Silf, dal-lej ħlom li ħieġu l-għek is-Sur Borġ. X'inhu? Għax ma tkellimx qabel? Jinfeb sar li ħieġu l-għek veru. X'i ħlom teżatt? Rajtu qed jiġi f'Gatt. Minn min? Ma nafx minn min, ma stajx nara. Silvia! Silvia! Silvia!